Jien nista' nkun il-kandidat tal-kontinwità għaliex bqajt lejali lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat sal-aħħar sekonda. Għal dan il-kandidat tal-elezzjoni tal-mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela waqt li kienet jindirizza attività għall-familja kollha ġewwa Ġampula. Roberta Bela aċċena li ma jixraqx nieqfu nofs triq, iżda ser ikompli l-mixja li beda l-Partit Laburista sabiex sentejn u nofs oħra nerġgħu niċċelebraw flimkien. Dan għaliex sar wisq tajjeb biex dan jintesa' għaliex meta jkollok riċetta li tik ir-riżultati tbiddel biss dak l-ingredjent ħażin u mhux ir-riċetta kollha. Jekk intom tażlu li ma nieqfux nofs triq u tagħtu l-fiduċja lili, jiena lest illi nkun warajkom, lest illi naħdem għalikom, lest illi niddefendikom, lest illi niddefendi l-partit minn kull attakk, lest li niddefendi l-pajjiżi, lest li niddefendi l-pensjonanti tagħna, l-żazax tagħna, lill-istudenti, lill-business class, lil kulħadd. Roberta Bela temm jgħid li l-għażla nis-sibt hija bejn il-viżjoni tiegħu ta' kontinwità jew riċetta ġdida għal id-deċiżjoni biss ta' dawk li se jivvutaw u l-kulħadd għandu jitħalla liberu jasal għad-deċiżjoni. Għalaq billi qal li jkun xi jkun ir-riżultat u ħajkun hemm jiġbed ħabel wieħed fl-interess tal-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.